Ix-xahar id-dieħel se tibda tiżżarma l-Power Station il-qadima ta' Dellimara, proġett li mistenni jitlesta fi żmien sena. Il-proġett li se jwassal għall-iżmantellar tal-ewwel Power Station f'Dellimara ġie approvat b'vot unanimu mill-Bord tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. B'hekk din id-deċiżjoni tapprova t-twaqqih taċ-ċumnija twila 150 metru. ċumnija li l-ogħla struttura f'pajjiżna u li ddominat il-viżwal minn bosta żoni għal dawn l-aħħar 24 sena. ċumnija tal-ħadid u konkos b'diametru ta' 12 metru li hija wkoll memorja ta' tħaħen Suwed u l-aħħar impjant tal-heavy fuel oil f'Malta. Dan f'impjant li jinkludi wkoll żewġ boilers li kienu jaħdmu bil-heavy fuel oil u żewġ turbini ta' 60 megawatt il-waħda li l-koll se jiżżarmaw. Impjant li seta' jara tmiem tiegħu wara l-qalba għall-gass fis-settur tal-enerġija. Sabiex inkiseb dan il-pass, fi żmien li għadda, l-Enemalta u l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ħadmu flimkien biex tlestew ir-rapporti u l-istudji meħtieġa. Dan inkluda pjan dettaljat ta' kif se jsir it-twaqqih. Studji li żammew is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema u r-residenti bħala priorità u għaldaqstant inkludew studji dwar materjali tossiċi. Barra minn hekk kien innutat kif l-apparat speċjalizzat tal-kuntratturi Taljani li ntażlu biex iżarmaw dan l-impjant huwa maħsub għal proġetti ta' dan it-tip. Intant sabiex ikun imħares l-ambjent fuq il-post se jkun hemm separazzjoni ta' tipi differenti ta' materjal li jinġarru permezz ta' metodi li jieħdu ħsieb l-ambjent u jittieħdu għal riċiklaġġ jew f'siti tal-iskart awtorizzati f'Malta jew barra minn Xtutna. Il-Bord tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi innota b'sodisfazzjon li l-awtoritajiet u l-Enemalta jidhru li ħejjew sew għal dan il-proġett hekk kif l-uffiċjali tal-kumpanija kienu lesti jwieġbu għal mistoqsijiet kollha dwar il-proġett. B'reazzjoni għal din id-deċiżjoni tal-Awtorità, il-Ministru għall-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi stqarr kif din turija ċara li l-Gvern irid politika bbażata fuq enerġija nadifa. Dan biex jingħata nifs ġdid lir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta, speċjalment tal-inħawi ta' Marsa Xlokk, li għal ħafna snin batew anke b'mar tan-nifs u trabijiet fl-arja. Għaldaqstant qal li ħares il-quddiem lejn kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti u l-investiment f'enerġija iktar nadifa.